Temp mill-izbaħ, nis kull fejn id-dur, daq tal-banda b'nadar, murtali u ċabċib. Xena li karatterizzat l-odwa ta' ħadd-il-għajd f'diversi lokalitajiet. TVM News kien f'żewġ tibli ġirien, Bormla u l-Birgu. U tkellem man nies li niżlu biħġarhom mal-ġirja ta' Kristu Xoxt. ċelebrazzjoni sabiħa ħafna x'kien naraw jiġri. Vera sabiħ. Ferħiti, niġu qalbi. Beautiful, ħafna. Jiġejt minn għawdex, l-ewwel darba, u veru għaw sabiħ. Jġobni meta niġġiraw nara il-kulħadd jiċċelebra flimkien jieklu jieħdu gost. L-iktar li jogħġobni l-ġejja. Ibbeżżuni naqra narhom jiġru, imma neħu pjaċir biha. It-tiġrijiet jogħġbuni għax jħobb dak it-tip ta' ġennek tal-vari. Bdejna mill-qoddisa ta' 8 ta' filgħaxija tal-qawmin ta' Kristu. Kristu bata ħafna, allura nippruvaw aħna nimitaw il-virtu tiegħu. Nifirħu biex naraw li xox jiġri, għanniġi kull sena u nieħu gost nara l-ġirja. Hija tradizzjoni sabiħa u nqattaħħa mal-familja l-ħbib tiegħi. Il-ġirja, l-proċessjoni u l-knisja. Tfisser fer, għaqda u ġet sabiħ. L-importanti li ma weġġux għadek t-fiskel kamla ħtara. Nisaw nilabu mat-tfal, Niġri mat-tfal, nilab. Nħobb narhom ħafna meta jiġru u dik kull ma ssir darba f'sena. Anke turisti deru japprezzaw din it-tradizzjoni. I think the Easter celebrations are really nice. It's very amazing here because of the traditions. Here we are enjoying it. It's cool. I think it's lovely, really enjoyable. Ir-refija huma fost il-protagonisti kollha jgħidu li huwa ta' unuri jerfgħu fl-Xoxt. Hija tradizzjoni sabiħa ħafna, speċjalment għal dan l-iskola u hekk jinġabru għal-festa tal-għajt hija sabiħa ħafna. L-Xoxt tifisser għalija ħafna, s-sensazzjoni li tħoss meta tarfa l-Xoxt hija xi ħaġa unika. Jien naf għal-gnubiet hija tradizzjoni li żgur twemmin tagħna reliġjużi li aħna nemmnu li Kristu Xoxta u nagħtu dik il-ġirja minn qalbna li nagħtu trihom fl-ħaqqu. Diment li jkun hawn ir-refija u kulħadd isu jerfa' l-bis. Għal-grazzja tagħha dejjem niġru sew. Kamili li għalat 18 sena dejjem ġrejt bih kważi. Il-ġirja bl-Xoxt żviluppat bħala ċelebrazzjoni spontanja ta' fereħ, simbolu tar-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt. Din it-tradizzjoni komplet tiżviluppa ma' żmien u llum saret wieħed mill-aktar elementi distintivi tal-għajt Malti. Bil-Kottonera, tradizzjoni jimxi ta' lokalitajiet oħra fosthom ħal-Qormi. Qabel it-tokki ta' nofsinhar, baħar ta' nies tennew dan il-mument quddiem il-Knisja Kolleġjata ta' San George, għadħul lura tal-Vara li ta' hawnhekk fiha 3 figuri. Apparti Kristu Rebbieħ, għandha wkoll żewġ soldati jimbezza b'dak li kienu qed jaraw. Atmosfera simili quddiem il-Knisja ta' San Bastjan, bit-tfal jassiguraw li jirritornaw għall-ikla ta' nofsinhar bil-figolli u l-bajt tal-għajt imbirka.